Il-Bank of Valletta kiseb prestazzjoni rekord tas-sena finanzjarja 2024 bi profit qabel it-taxxa ta' 302.4 miljun euro li jirrifletti żieda ta' 20.2% meta mqabbel mas-sena finanzjarja preċedenti. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata miċ-Chairperson tal-Bank Dr. Gordon Cordina, il-Kap Eżekuttiv Kenneth Farrugia u ċ-Chief Financial Officer Kevin Cardona li fi kliemuhom tennew li dan jirrifletti anke l-ekonomija b'saħħitha li għandu pajjiżna. Kenneth Farrugia qal kif il-Bank of Valletta anke jħaqqaqha ma' bankijiet oħra internazzjonali. Meta aħna nikkumparaw ir-riżultati tagħna mhux biss mal-banek lokali ma' dawk il-banek li operaw fl-ekonomija Maltija, imma ma' banek ukoll internazzjonali dawk li nsejħulhom significant financial institutions, u jekk wieħed ħares il-financial ratios tal-bank kemm dawk tal-profitti kif ukoll dawk tal-karta tal-bilanċ, il-bank qed jikkumpara sew. Fil-fatt ġiet irreġistrata żieda ta' madwar 700 miljun euro fid-depożiti tal-klijenti tal-BOV għal total ta' 12.8 biljun euro fl-2024, xprunati kemm minn depożiti kummerċjali kif ukoll minn depożiti personali. Dawn tpoġġew fassi li jġorru li max fit-tul bil-portafol tal-kreditu jiżdied b'aktar minn 700 miljun euro u l-portafol tal-investiment b'983.2 miljun euro. Fl-istess ħin tħabbar li l-bord tad-diretturi se jirrakkomanda ħlas ta' dividend gross ta' 130.7 miljun euro. Is-self net mill-klijenti żdied bi 11.6% għal 6.9 biljun euro sa tmiem is-sena. Bil-portafol tal-kreditu juri tkabbir konsistenti primarjament minħabba negozju sostnut fl-oqsma kollha, inklużi self ta' negozju, self ta' djar u self personali. Il-bord se jirrakkomanda ħruġ ta' bonus ta' semm żejjed għal kull 10 isma, se jipproponi wkoll inizjattiva ta' share buyback biex tiżdied il-likwidità tal-instrument tal-ekwità tal-bank fis-suq mingħajr ma jitħassru l-isma u se jkun qed jikkunsidra wkoll ħruġ ulterjuri ta' bonds bil-programm tal-Euro Medium Term Bond sa' 250 miljun euro. Il-karta tal-bilanċ tal-bank kibret għal 15 biljun euro fil-waqt li kreditu kiber b'700 miljun euro matul is-sena. Bir-rati tal-imax tal-bank jibqgħu fost l-aktar baxxi fiż-żona euro. L-ispejjeż totali tal-BOV għas-sena 2024 ammontaw għal 216.7 miljun euro, 2.8% ogħla mis-sena ta' qabel. L-ispejjeż relatati mal-impjegati baqgħu l-akbar spiża fejn il-bank ikompli investi fit-talent, segwit minn spejjeż relatati mat-teknoloġija bħala parti mill-ispinta strateġika tiegħu għad-diġitalizzazzjoni.